Meta inti miet Ġesu minnek tnislet il-ħajja l-umanità u fetaħ baħar ta' ħnina d-dinja kollha u għajn tal-ħajja ħnina divina bla qies imla d-dinja kollha u ferra lilek innifsek fuqna. U demm u ilma li ħriġtu mill-qalb ta' Ġesu bħala għajn ta' ħnina għalina jiena nafda fik. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek ta' fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Islima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej birk inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtana. Amen. Jiena nemmen f'Alla l-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. U f'Ġesu Kristu ibnu wieħed Sidna li kien konċeput mill-Ispirtu Santu twilet minn Marija Verġni, bata taħt il-ħaq ta' Ponzu Pilatu salbuh, miet u difnuh, niżel il-limbu ma' t-tielet jum qam minn bejn il-wied tela fis-smawiet qiegħed in-naħa tal-lemin ta' Alla l-Missier li jista' kollox. Minn hemm għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Nemmen fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-qaddisin, fil-maħfra tad-nubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Missier Etern, jiena noffrilek il-ġisem, id-demm, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-għażiż Sidna Ġesu Kristu bit-tpattija d-nubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena noffrilek il-ġisem, id-demm, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-għażiż Sidna Ġesu Kristu bit-tpattija d-nubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena noffrilek il-ġisem, id-demm, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-għażiż Sidna Ġesu Kristu bit-tpattija d-nubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena noffrilek il-ġisem, id-demm, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-għażiż Sidna Ġesu Kristu bit-tpattija d-nubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena noffrilek il-ġisem, id-demm, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-għażiż Sidna Ġesu Kristu bit-tpattija d-nubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha.
fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħedna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħedna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħedna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħedna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħedna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħedna lina u għad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali, ħenna lina u għad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali, ħenna lina u għad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen.